Skemi ta' fondi Ewropej issa huma iżjed aċċessibbli bil-għan li negozji żgħar u medji f'pajjiżna jiġu mejjuna finanzjarment waqt li jtejbu l-effiċjenza u s-sostenibilità fis-servizzi tagħhom waqt li jingħataw l-opportunità li jinvestu f'aktar makkinarju modern. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Ewropej Malta Rodrik Zerafa spjega kif matul ix-xahar li għadda nħarġu numru ta' skemi ġodda kemm l-istess entità kif ukoll direttament mill-Gvern immirati speċifikament tan negozji żgħar u medji biex ikomplu jsaħħu l-operat tagħhom. Permezz ta' waħda minn dawn l-iskemi l-applikanti jieħdu sa 50% tal-investimenti tagħhom sa massimu ta' 256,000 euro, jiġifieri jkwalifikaw għal għajnuna diretta fondi Ewropej sa 128,000 euro. Għall-investimenti simili f'għawdex l-għajnuna wkoll tiżdied. Qed nagħmluh permezz ta' skema prinċipalment illi tlaħħaq sa 50% ta' kofinanzjament Ewropew. Ġifieri li 50% tan-nefqa illi ssir biex ittejjeb l-operat tiegħek tiġi kofinanzjata minn fondi Ewropej. U qed nagħmlu għall-ewwel darba diskriminazzjoni pożittiva tinsejħula għaliex għall-Gżira Awċija qegħdin nagħtu 60% ma' 40%. Dan sabiex ukoll naraw il-kompetittività fil-Gżira Awċija tkompli tittejjeb. Zerafa spjega kif din l-iskema hija differenti minn oħrajn għax se tkun qed tinfetaħ kull 15 sakemm jintlaħaq il-massimu tal-budget li hemm u dawk interessanti li applikaw għal fondi se jkunu jistgħu jagħmlu dan bla ħlas għax lan ta' din l-iskema huwa li jassisti bl-aħjar mod lin negozji żgħar u medji. Bel-2023 u l-2024 madwar 70 kumpanija u self-employed ġew mejjuna bis-sottomissjonijiet tagħhom għal fondi fi proġetti b'valur ta' kważi 4 miljun euro. Jirriżulta li s'issa 85% tal-applikazzjonijiet diġà ġew aċċettati għal fondi.